Wasalt jien Janis. Naħseb mhux qed tismani għax il-mużika għolja ħafna. Aħjar imbaxxilu forsi tismani. Isek kont qed tagħmel xi ħaġa. Ara, dawn huma littri illi tallimna s'issa. Kont qed tiktibhom. Tajjeb ħafna. Ħajja naraw waħda xawaw. A, E, I, O, U, min sidet T, P, N, G, Č, K, B, F, L, R, J, V, W. Ftit oħra ta' għatfadlilna x'nitalmu. Għalli jista' jkun ta' ma tafx għatfadlilna u x'nitalmu it-tri. Littri E, X, C, Z, U, Ġ. Tajjeb immens. Dawk huma littri vera illi għatfadlilna x'nitalmu. Issa taf xi jmisna illi naqdu daw il-konsonanti illi semmejt li jintillum mal-vokali u naqrawhom. U, A, A, U, E, E, U, I, I, U, O, O, U, U. Xu axa, xu exe, xu ixi, xu o xo, xu u xu. C a ca, c e ce, c i ci, c o co, c u cu. Z a za, z e ze, z i zi, z o zo, z u zu. J a ġa, ġ e ġe, ġ i ġi, ġ o ġo, ġ u ġu. Issa jmisna noħolqu l-kliem b'dawn is-sillabi li għamilna u oħrajn li tiġa għamilna fil-passat. C i j a cija. C i j u ciju. X i t a xita. Ġu u ġuġu. E a r a ara. X a d i n a xadina. Ġ e l a t i ġelati. R e ġ i n a reġina. Janis, tista' taħseb f'annimali illi jibdew b'dawn littri? Nasemmi li annimal li jibda b'littra E. E ta' unfold, tajjeb ħafna. Issa rridek issemmi li annimal li jibda b'littra X. X ta' xadina, tajjeb ukoll. Issa rridek issemmi annimal li jibda b'littra C. Ma tafx. Tista' taħseb imma f'xi ħaġa oħra li tibda b'littra C. C ta' sok. Iwa, sok. Tajjeb, dak b'littra C jibda. Ridek issemmi xi ħaġa li tibda b'littra Z. Z ta' zunzana. Zunzana dur. Issa irridek issemmi xi ħaġa li tibda b'littra Ġ. Ġ ta' ġiraffa. Tajjeb, jien kont qed naħseb
f'Ġurdien. Proset Janis. Ftakar, ibqa' prattika biex issir fluenti fil-qari. Saħħa tfal!